Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ħidma tal-Gvern għal aktar titjib fil-qasam sportiv partikolarment fid-dawl tal-Logħob tal-Pajjiżi ż-Żgħar li se jsir f'pajjiżna bejn Mejju u Ġunju li ġej ma tiqafx. Il-pjan Nħadem biex ikompli 4 snin se jkun qed jara investiment ta' 60 miljun euro fil-faċilitajiet sportivi. Dan qed isir bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern għal dan is-settur. Dan ħareġ minn tweġiba lill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ta' fil-Parlament għal mistoqsija li saritlu dwar kif intużaw is-60 miljun euro u fuq ix intużaw. Il-Ministru Grima qal li dan il-Gvern investa fil-faċilitajiet sportivi, mhux biss għall-Logħob tal-Pajjiżi ż-Żgħar, iżda anke biex dan il-Logħob iħalli legat lil kull sport ieħor. Spjega li kull faċilità se tintuża biex l-isportivi u l-atleti ta' pajjiżna ikollhom faċilitajiet fuq livell internazzjonali fejn jitħarġu u jipprattikaw l-isport tagħhom. Għal ukoll dan huwa pjan li nħadem fuq 4 snin, iżda li se jibqa' għaddej. Fost l-investiment li sar issemmew qatt ta' faċilitajiet fosthom il-Matthew Mikallef Athletic Stadium fil-Marsa, il-padiljun tal-basketball f'Taqali, il-pixxina tas-Sirens u x-shooting range f'Takandja. Intqal ukoll l-investiment kien jinkludi wkoll titjib fil-kumpless sportiv ħal-Kirkop, fil-pixxina nazzjonali f'Tal-Qroq u fil-kumpless sportiv f'Għawdex. Sar ukoll investiment fil-pixxina ta' daqs Olimpiku fil-Kottonera, fil-padiljun tal-ġinnastika tal-Marsa, fil-padiljun tal-squash u l-weightlifting fil-Marsa u f'dak tal-handball, flimkien ma' investiment fil-kumpless sportiv Marija Assunta u fiċ-ċentru tat-tennis f'Pembroke. Dawn il-proġetti kollha jikkomplementaw l-għajnuna rekord li tal-Gvern lill-atleti Maltin kollha biex jippreparaw b'mod tekniku għal dan il-logħob. Fost l-oħrajn din l-għajnuna tinkludi 2.7 miljun euro f'assistenza diretta għal 4 snin minn Sport Malta u l-5 miljun euro minn National Development and Social Fund għal Sport Malta sabiex atleti Maltin iħejju ruhom għall-logħob tal-Pajjiżi ż-Żgħar ta' din is-sena.